Is-16 ta' Lulju ġurnata li tfisser ħafna għal Karmelitani Beltin, ġurnata li fija ta' kull sena f'temp sħun u taħt sema ikħal in-nies tal-Belt jiċċelebraw il-festa devota tal-Madonna tal-Karmlu. Fis-santwarju tal-Karmelitani mijiet ta' persuni nġabru sabiex jiffesteġġjaw din il-ġurnata b'mod solenni. Dan hekk kif fid-9 ta' filgħodu saret il-quddiesa ta' jum il-festa. Din il-festa Marjana bdiet tiġi ċċelebrata wara l-1570 meta l-patrijiet Karmelitani kienu daħlu fil-Belt Valletta. Imbagħad ma' twaqqif tal-Konfraternità tal-Madonna tal-Karmlu fl-1622 beda jsir tiżjin ta' barra u anke purċissjoni. Interessanti l-fatt li f'dawn l-400 sena ta' storja il-purċissjoni ma saritx biss darbtejn fl-1940 minħabba li faqqet it-tieni gwerra dinjija u fl-2021 minħabba l-pandemija tal-Covid. Din il-purċissjoni li ssir kull sena hija mfittxija minn ħafna u mijiet jimxu wara xbija tal-Madonna tal-Karmlu li toħroġ mis-Santwarju Bażilika dedikat lilha.